Korp ta' stat, ħtif ta' poter u ġen. Hekk iddeskriva l-intriċċi u l-manuvri li qed isiru fil-Partit Nazzjonalista Simon Merċieqa, opinjonista u wieħed mill-kittieba tar-rapport tat-telf elettorali tal-Partit Nazzjonalista tal-2013. Skużani, dan huwa kudeta ta' fordieri, punto basta. Kol ta' stat. Guma la xinu kol ta' stat u għajja da' ma' kudeta. Skużani, L-aktar punt serju, kudeta. frame up for power. L-aktar punt serju. Arrar, kudeta, mela frame up, kudeta. Merċieqa kienet jipparteċipa fil-programm Pjazza li ddiskuta l-elezzjoni għal ħatra ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Simon Merċieqa der irrabjat għal mod ta' kif il-Partit Nazzjonalista qed imur kontra d-demokrazija u qed iċaħħad 200 kunsillier mid-dritt tal-vot sabiex jivvutaw fl-elezzjoni biex jintgħażel kap nazzjonalista. Fl-istess programm intervjena wkoll il-kandidat nazzjonalista Joe Ellis fejn qal li l-proċess elettorali f'din l-elezzjoni qed jitmexxa bi proċess demokratiku. Dikjarazzjoni li rrabjat aktar lil Simon Merċieqa u tikkontradixxi dak li verament qed isir. Broderick Caruana, attivist minn Raħal Ġdid, huwa wieħed fost mijiet li ċaħħat mid-dritt tal-vot. Pretendu li kellhom dritt. Inta għandek dritt Joe Ellis biex tivvota fil-Kunsill. Mistoqsija tajba. Mela, Joe. Insomma, għaxina servuti kulħadd servu. Mela, Joe Ellis, inti għandek vot? Inti għandek vot? Votajt il-fejn tiddefendi d-demokrazija. Inti votajt. Simon Merċieqa kellu kliem jibes għad-deċiżjoni li ttieħdet mill-Partit Nazzjonalista sabiex fl-istess ġimgħa li ġabdew jivvutaw il-kunsilliera fl-elezzjoni sabiex jintgħażel kap nazzjonalista, wieħed mill-kandidati jiġi investigat mill-partit li qed jaspira li jmexxi. Aktar minn hekk Simon Merċieqa kien irrabjat ukoll bid-deċiżjoni li ttieħdet mill-Partit Nazzjonalista sabiex iċ-ċermen tal-Kumitat Konsultattiv dwar l-imġiba xierqa u etika ikun Luis Gallia, wieħed li għandu rabta kbira mal-establishment tal-Partit Nazzjonalista. Daw l-affarijiet ma jsirux f'perjodu ta' interrenjum, no? F'perjodu fejn qed ibiddel kapa ieħor, ħankunu ċari. Ma jsirux daw l-affarijiet f'perjodu ta' interrenjum. Da ġen, no?